50 sena ilu, iċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza ma sarux biss fil-Furjana, iżda anke fil-Port il-Kbir. Dakinhar fil-port kienu daħlu qatt ta' bastimenti minn diversi pajjiżi biex jiċċelebraw Malta indipendenti. Waħda minn dawn il-bastimenti kienet l-HMS Lion. Fuq dan il-bastiment kien hemm bandiera Maltija li llum il-ġurnata qiegħda parti mill-kollezzjoni ta' Victor Wickman. Victor jispjegalna aktar dwar l-importanza ta' din il-bandiera. L-iktar valur importanti li għandha dil-bandiera għaliex sewa sew fl-ofsinar fjum l-indipendenza mal-ewwel tok tal-ofsinar il-bastimenti navali li kien hemm kollha fil-port taw salut lill-bandiera Maltija. Din il-bandiera nħadmet mill-Baħrin abbord l-HMS Lion. Naturalment hu ma rridx jordna b'nadar mit-tarzna, imma il-Baħri u magħruf li jaf mit-tidejh meta jkun hemm xi neċessità u il-bnadar Maltin kellha bżonn żewġ bnadar billi kellha arbolatura ta' żewġ arbli allura riedet bandiera Maltija l fuq kull arblu saru abbord mill-materjal li kellhom. L-għażla tal-bastiment Lion ukoll għandha valur storiku warajha. Kienet għażla importanti u naħseb f'posta ħafna tal-Ammiraljat Ingliż li bagħat bastiment jismu Lion għaliex bastiment ieħor b'dan l-isem kien ħasem fl-imblokk tal-Franċiżi u wara wkoll kienet flimkien ma' tnejn oħra kienu qabdu l-akbar bastiment Franċiż kien jismu William Tell fi Bħra Maltin u semmew HMS Malta. Wara dawn iċ-ċelebrazzjonijiet il-Kaptan Hamilton kien xtaq li din il-bandiera tibqa' Malta. Il-bandiera il-Kaptan Hamilton kien ra l-importanza storika tagħha u kienet ix-xewqa tiegħu li wara ċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza tibqa' Malta.